Il-persuni b'diżabilità qed jerfgħu piżijiet u spejjeż kbar u dan il-piż anke qed jerfgħuh magħhom il-ġenituri tagħhom. Minkejja dan uħud mill-bżonnijiet ta' dawn il-persuni fil-budget 2020 kienu injorati. Dan ħareġ mill-programm Net Life tal-ġimgħa f'intervista ma' Oliver Xikluna, il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità. Inħoss eżempju f'dan il-budget forsi ma kienx hemm focus u daw l-elementi waslu lili wkoll fejn jitlu terapiji ta' tfal li ġenituri kollhom ħalsu ħafna. Huwa qal li anke fil-proġetti infrastrutturali li qed isiru mhux dejjem qed jitħarsu l-bżonnijiet ta' persuni b'diżabilità kif qed jibqa' in-nuqqas ta' aċċess. Hemm ħafna proġetti oħrajn u narhom bajnejja x'inkun qed insuqu narhom ta' infrastruttura li ssir u mbagħad il-ħsieb tal-aċċessibilità għal kulħadd narawha wara. U dik tirrabjani ħafna, tirrabjani għax daw il-proġetti qed isiru mit-taxxi tagħna. Il-budget 2020 ma tax direzzjoni wkoll ta' fejn irid li l-pajjiż imur fis-snin li ġejjin f'dan is-settur u mhux biss. Dan qalu l-perit Michael Falzon meta fl-istess programm kien qiegħed jiġi intervistat minn Robert Cremona. Wieħed kien jistenna li fil-budget jgħid x'inhu l-gvern fejn qed jitfajneh, fejn irid li pajjiżna ikun il-quddiem. Sa ma nafx forsi il-mexxej preżenti il-Prim Ministru mhux qed jara aktar il-bot mill-elezzjoni li ġejja u allura budget short term. Falzon tkellem ukoll fuq l-edukazzjoni kif il-gvern fil-budget naqas milli jsaħħaħ dan is-settur tant importanti għal uliedna. Waħda mill-affarijiet li tinkweta, mhux tinkwetani, pereżempju, semmit l-edukazzjoni, pereżempju. L-edukazzjoni bil-kemm issemmit fil-budget. Però l-edukazzjoni għandha rwol importanti għal kif ħanibnu s-soċjetà fil-qudiem. James Aronellu għal Net News.